Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qal li ma fija xejn ħażin li impjega l-neputi tiegħu fuq bażi full-time fl-istamperija, fl-istess waqt li talab lill-ħaddiema l-oħra fil-Partit Nazzjonalista jagħmlu s-sagrifiċċju u fi kliemu stess isofru barxa fis-silenzju. Bernard Grech kienet jirreaġixxi għal dak li żvela One News aktar kmieni din il-ġimgħa meta rrapporta li skonsorzi fid-Dar Ċentrali, Grech impjega l-neputi tiegħu Philip Grech bħala graphic designer. In-neputi ta' Grech iddaħħal jaħdem full-time wara l-elezzjoni ġenerali waqt li impjegati fuq smoħra fejn hemm ħafna xogħol telqu u ma daħal ħadd minn flokhom. Barra l-Parlament mal-mikrofonu ta' One News, Bernard Grech skomdu għall-aħħar beda jela bħalħin. Madankollu ma kellux għażla ħlief meta ġie affaċċjat bil-fatti jikkonferma dak li żvela One News. Huwa saħan sitra staqsa x'fih ħażin l-ingaġġ tan-neputi tiegħu. Kif tispjega l-impjieg ta' membru tal-familja tiegħek fid-Dar Ċentrali fuq bażi full-time mentri ħaddiem mal-oħra tlabtom jagħmlu sagrifiċċju? Tgħid membru tal-familja tiegħi? Membru tal-familja tiegħek, in-neputi Philip Grech, x'tispjega? U hemm xi ħaġa ħażina. Għal din ir-risposta l-ġurnalista Wanna ċenna r-rabja kbira li teżisti fid-Dar Ċentrali brabta ma' dan l-ingaġġ. Wara li kbar terfa f'elezzjoni ġenerali għall-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech kien tkellem dwar kemm hemm bżonn li jsiru sagrifiċċji għax is-sitwazzjoni finanzjarja tal-partit m'hijiex tajba. Saħan sitra kien qal li minn se jieħu dik li se jħela barxa se joħodha għal ġid tal-partit. Kulħadd però jrid jifhem illi jekk se jkollu barxa jrid jgħid il-barxa qed noħodha għal ġid tal-partit biex jien nimxi l-qudiem. Minkejja dan Bernard Grech impjega membru tal-familja tiegħu bħala full-timer fid-Dar Ċentrali. Is-sorsi ta' One News qalu li Grech konferma kemm id-diskors ta' biża tiegħu kien wieħed biex iżomm postu u kif fil-verità huwa jaħseb l-aktar għal dawk tal-qalba. Konsiller tlabtom jagħmlu sagrifiċċju inti fid-diskors tiegħek. Kull min huwa kapaċi jista' jaħdem ma' gvern nazzjonali. Kien hawn li Bernard Grech evidentament skomdu lebbet għal ġol karozza tiegħu sabiex jevita li jsirulu aktar mistoqsijiet. Ħaddiem oħra fil-Partit Nazzjonalista jista' jagħmlu sagrifiċċju u neputi tiegħek. Jista' jaħdem. Żomm lix il-bieba, ta' grazzi. Intant anke uffiċjal Qolli fil-medja tal-Partit Nazzjonalista fis-sforz biex jaqbes għal Bernard Grech fuq Facebook spiċċa jikkonferma l-veraċità tar-rapport ta' One News. L-impjieg tan-neputi ta' Bernard Grech fl-istamperija jikkonferma fuq il-Facebook Clayton Tanti Gregoraci, il-Head of Operations tal-Media Link, il-kumpanija tal-medja tal-Partit Nazzjonalista. Din il-persuna kont jien li għażilta wara li għaddiet minn proċess normali, kiteb Tanti Gregoraci, li żitt jgħid li ma kellu l-ebda jien li Philip Grech kien jiġi mill-kap tal-partit. Attivisti tal-Partit Nazzjonalista qalu lil One News iżda li fil-fatt Tanti Gregoraci li l-qraba tal-kap jafhom sew anke x'intervistaw lil Martu fil-kampanja għall-elezzjoni ġenerali.